2 minn kull 3 persuni li għamlu l-ment quddiem bord li twaqqaf biex jinvestiga ġustizzji li saru fl-armata fl-imoddi ingħataw raġun. B'hekk kienu ftit iktar minn 100 l-persuni li ħadu xi forma ta' rimedju, dan għax l-ilmenti kienu jaqbżu bi ftit il-150. Il-Ministru Carmelo Abela spjega kif fl-aħħar ġimgħat il-Gvern implementa r-rakkomandazzjonijiet tal-bord li investiga dawn il-każi u li ma kienx l-ewwel wieħed tat-tip tiegħu. U allura għandek rata għolja ferm li jfisser li Gvern Nazzjonalista mexa b'inġustizzja kbira ma' numru ta' soldati primarjament minħabba il-kulur politiku tagħhom. Allura id-diskors sabiħ li llum il-kap tal-Oppożizzjoni qed joqgħod jitkellem fuq li jixtieq ngħadda fil-politika u affarijiet minn dawn, naħseb jien tajjeb li jagħmel eżami tal-kuxjenza tajjeb qabel ikompli jitkellem f'din id-direzzjoni. Fost ir-rimedju li nataw dawn il-ħaddiema kien hemm promozzjonijiet, kumpens finanzjarju jew taħriġ li kienu mċaħda minnu. Ma kienux wieħed u 2 il-ħaddiema li ma natawx it-taħriġ li xtaqu anke jekk dan riduh biex itejbu is-servizz tagħhom fl-armata. U jfisser ukoll li dawn il-persuni ma setgħux jaqdu d-mirijiet tagħhom aħjar minħabba li ma natawx it-taħriġ. Allura naħseb jiena l-inġustizzja kienet doppja kemm mill-aspett politiku kif ukoll mill-aspett li dal-persuni urew interess li jtejbu ħiliet tagħhom biex jaqdu lil pajjiż aħjar u Gvern Nazzjonalista kien ċaħħadhom minn dan id-dritt. Il-Ministru Abela fisser lil Awwa, iċ-ċansis tiegħu li jieħu l-promozzjoni jkunu akbar. Fuq kollox il-Ministru fakkar kif dan il-Gvern qed jinvesti ħafna fl-armata u għalhekk persuni li forsi ma kwalifikawx għar-rimedju għandhom iħarsu wkoll lejn l-opportunitajiet il-ġodda li qed jinħolqu fl-armata. It-triq għalihom ma tiqafx hawn, temm jgħid il-Ministru.